It-tabib Luis De Guares qal li waħda mir-raġunijiet għalfejn il-kura primarja f'pajjiżna baqgħet ma saħħitx hija minħabba nuqqas ta' rieda tajba. Tissolva din il-problema billi nsaħħu l-kura primarja? Waħda mill-fatturi tista' tgħin ħafna biex tissolva, però jrid ikun hemm irrieda tajba minn għand kulħadd. F'kummenti ma' One News it-tabib Luis De Guara qal li waħda mill-ikbar problemi li teżisti fil-qasam tas-saħħa qiegħda fejn jidħol risorsi umani. Dwar il-mod kif qed jitmexxa f'pajjiżna l-qasam tas-saħħa l-backbencher nazzjonalista Luis De Guara qal li l-Ministru Joe Cassar ma jistax jitkellem fuqu għalkemm wera l-ottimizmu tiegħu li qed jagħmel xogħlu bl-aħjar mod possibbli fiċ-ċirkostanzi preżenti. Il-Ministru Cassar jiena ma nistax ngħidlek kif qed jittekkilja, naħseb li qed jittekkilja bl-aħjar mod possibbli li jista' fil-ċirkostanzi preżenti. Mistoqsi dwar id-dikjerazzjoni tal-Professur Stephen Brincat li żvela intħil politiku fuq min għandu jiddaħħal għal kura tal-kanċer l-eks Ministru Luis De Guara qal li dan ma sarx fi żmienu. Nista' naċċerta li ma kien hemm intħil politiku qatt fit-12 sena li kont Ministru jiena. Id-deputat Luis De Guara ma baqax Ministru wara li fis-sena 2008 Lorenz Gonzi ħallih barra mill-kabinett tiegħu aktar qabel fis-sena 2004 l-istess Gonzi kien ħadlu minn taħt idejh it-tmexxija tal-Mater Dei.